Kolombjana ta' 26 sena residenti l-Imsida wieġbet mhux ħatja li bejn Ottubru tal-2024 sal-11 ta' Lulju 2025 allegatament serqet mill-ħanut fejn kienet taħdem bħala assistenta mal-15,000 euro fi flus kontanti jew oġġetti oħra. Il-Pulizija ġiet informata l-bieraħ li persuna li taħdem ma' dan il-ħanut serqet mal-15,000 euro. Il-Maġistrat tal-Assa ġiet informata b'dan u nħareġ mandat tar-arrest. Id-difiża ma kontestatx il-validità tal-arrest, iżda talbet għal ħelsien mill-arrest fil-waqt li l-prosekuzzjoni oġġezzjonat għal dan minħabba biża li l-imputata taħrab minn Malta. Il-qorti, ippreseduta mill-Maġistrata Dr. Lara Lanfranco, ċaħdet it-talba għal ħelsien mill-arrest minħabba li għatem xieda li jridu jiġdu u sakemm jinġibu wkoll il-provi tal-istat residenzjali tal-imputata f'Malta u r-rabtiet li hija għandha ma' Malta. Tork ta' 38 sena residenti Birzebbuġa wieġeb mhux ħati li abbuża u fastidja sesswalment tifla ta' 14 sena. Il-vittma tiġi nepotija tas-sieħba tal-akkużat. Minħabba n-natura tal-każ il-prosekuzzjoni talbet divjet fuq l-isem tal-vittma kif ukoll tal-akkużat b'din tiġi aċċettata mill-qorti. Il-prosekuzzjoni talbet ukoll ordni ta' protezzjoni favur il-minuri u l-ġenituri tagħha bil-qorti tilqa' din it-talba. Id-difiża f'dan l-istadju ma kontestatx il-validità tal-arrest u ma talbitx għal ħelsien mill-arrest. Huwa baqa' jinżamm arrestat fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Karmenu Mifsud li joffri servizz funerali ingħata 92,000 euro bħala kumpens wara li l-maħżen tiegħu intlaqad b'mod ħażin mix-xita qawwija li kkawżat arar fl-2010 u li ħoloq ħsara estensiva lill-vetturi u t-twiebet tiegħu. Mifsud fetaħ kawża fl-2012 kontra diversi dipartimenti governattivi, inkluż il-Ministeru għall-Infrastruttura u l-Aġenzija tax-Xogħlijiet Pubbliċi, minħabba li l-awtoritajiet ta' dak iż-żmien fallew li jimplementaw miżuri ta' prevenzjoni fil-ħin minkejja li kienu jafu dwar il-vulnerabilità tal-istess żona. Fl-2009 saret applikazzjoni għal proġett nazzjonali dwar l-arar, iżda x-xogħlijiet meħtieġa ġew imwaqfa. Il-qorti iddeċidiet li fil-waqt li l-arar kien qatt tan-natura, l-awtoritajiet naqsu milli jieħdu l-azzjonijiet xierqa f'ħin adegwat, speċjalment meta tqis li kien hemm stejjer simili fl-2003.